Kien fis-settur tas-sajd li nagħlaq l-ewwel fajl taħt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt tul il-jum tal-Erbgħa kien hemm qbil mal-Parlament Ewropew fuq regolamenti li jistabbilixxu standards dwar bastimenti tas-sajd. Barra minn hekk, it-tim Malti li ħadem ukoll mal-Presidenza Slovakka wasal għal ftehim ieħor mal-Parlament Ewropew dwar dak li qed jissejjaħ il-Fisheries Data Collection Framework. Kien hemm ukoll qbil unanimu fil-Kunsill dwar 4 ftehimiet marbuta mal-kwota fil-qafas ta' din il-ħidma. Fl-istess ħin, Rodrik Galdes, is-Segretarju Parlamentari responsabbli minn dan is-settur u l-agrikoltura, ressa l-prijoritajiet fil-Parlament Ewropew. Qasam tas-sajd huwa importanti ħafna x'għandek l-ibra ta' madwar l-Unjoni Ewropea fejn qed niffukaw ħafna fuq il-Mediterran u l-bżonn li jkun hemm sostenibilità mhux biss tal-istoks tal-ħut imma li niggarantixxu għajxin aħjar lis-sajjieda u li jibqa' dejjem wkoll. Mill-banda l-oħra l-agrikoltura l-interessi marbuta mal-politika komuni tal-agrikoltura mal-bżonn li jkollna leġiżlazzjoni favur il-bidja organika aħjar milli bħalissa li jkollna wkoll diskussjoni dwar issues marbuta mal-animal welfare u anke l-mod kif ħan ikkumbattu l-użu żejjed jew qawwi tal-antibiotiċi fl-annimali li jista' jaffettwa l-bnedmin peress li dawn jittieklu wkoll. Kumitat ieħor li sema l-prijoritajiet Maltin kien dak dwar il-qasam soċjali fejn Malta wkoll għandha aġenda ppakkjata kif spjega il-Ministru Michael Farrugia. U jidher ukoll li l-atmosfera ta' Ewropa soċjali fil-fatt qisu virus li qed jittieħed u li wieħed qed jirrealizzaw illi d-direzzjoni li fil-passat wieħed qed jikkonċentru ħafna drabi s-soċjal qisu Cinderella illi jitħalli ħall-aħħar ma tagħtix kasu u issa jidher li hemm iktar persuni qed jiffokaw fuq dan is-settur qed itoħ l-importanza neċessarja b'mod speċjali min-naħa ta' popolariżmu li qed jixri madwar id-dinja u illi wieħed qed jinnota issa illi mhux biżżejjed illi inti tikkonċentra fuq l-ekonomija biss li wieħed jikkonċentra fuq il-munita Ewropea biss imma jkkonċentraw ukoll fuq in-nies.